Diversi xbeki qed jitħallew f'qiegħ il-baħar minflok ikunu mormija jew użati mill-ġdid. Dan jidher ċar minn filmat li pubblika fuq Facebook l-addas Raniero Borġ fejn fuq inizjattiva tiegħu stess hija tingħadda fiż-żona viċin il-Veċċja f'San Pawl il-Baħar. Raniero spjega ma' Net News li s-sena li għaddiet fl-istess post fil-baħar instabu xbeki u kien ġabarhom u din is-sena fl-istess post mill-ġdid reġgħu kienu mormija qatt ta' xbeki fejn din id-darba qabel ramew xbeki ġabru snanar għax dawn jiswew ħafna aktar flus. Raniero għalinna li din hija sitwazzjoni tal-biki li għataw mentalità li tista' titfa' kollox fil-baħar bi ħsara kbira lejn l-ekosistema. Dan għaliex dawn ix-xbeki jafu jdumu il fuq minn 500 sena sakemm jiddekomponu u spjegana li kull ma jmur qed isiru inizjattivi ta' tendif tal-ibħra tagħna persuni qed jiġbru l-linji tas-sajd u l-iskart mill-baħar minħabba l-qerda li qed jikkawżaw il-ħajja tal-baħar, speċjalment lil ħut u l-fkieren. Iżda stqar li jħoss diqa kbira meta jara dawn l-affarijiet fil-baħar biskart bla rażan mormi bla doċċ. Raniero Borġ min-naħa tiegħu appella biex ma tajjeb ma jħilx il-ħażin iżda jeħtieġ li min qed jagħmel dan jirrealizza li qed jagħmel ħsara kbira ambjentali u appella mill-ġdid l-awtoritajiet biex jieħdu azzjoni mill-aktar fis. Intant f'jum l-Oċeani nhar 8 ta' Ġunju grupp ta' 80 voluntiera rnexxielhom jiġbru qatt ta' skart mill-bajja tax-Xemxija tant li rnexxielhom jimlew skip sħiħ dan apparti li kien hemm ukoll tindif ta' żoni anke fuq l-art f'Baħar Iċċaq.